Għaddejn l-aħħar preparamenti biex is-Sibt u l-Ħadd tittella l-ewwel edizzjoni ta' Festa Ħaddiem, attività għall-familja kollha li qed tittella bis-saħħa tad-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi fejn se tiċċelebra l-arti snajja tal-ħaddiema tad-Dipartiment u l-ħidma imprezzabbli tagħhom. Tkellimna ma' Jason Mikallef, il-kap tat-taqsima li tmexxi il-Park Nazzjonali Ftaqali fejn spjegalna aktar dwar x'għandhom jistennew il-familji Maltejn u Għawċejn propju minn din iċ-ċelebrazzjoni li se tittella fiż-żona tal-kunċerti Ftaqali. Din se tkun ċelebrazzjoni sabiħa ħafna għall-familja kollha, b'mod speċjali familji bit-tfal, tfal żgħar u tfal ta' mezza età. Ħdimna ħafna fuq attivitajiet differenti, attivitajiet interattivi, logħob ma' tfal, mużika kontinwa, sezzjonijiet differenti ta' spettaklu, imma wkoll esibizzjonijiet importanti ħafna biex niftmu l-koll flimkien ix-xogħol kbir li għamel il-Ministeru tax-Xogħlijiet Pubbliċi, ix-xogħol kbir li għamlu il-ħaddiema tal-Gvern tax-Xogħlijiet Pubbliċi b'mod speċjali madwar il-pajjiż kollu, anke f'momenti fejn il-pajjiż ikollu bżonnijiet ta' emerġenza kbira, pereżempju fix-xitwa u f'momenti ta' emerġenza. U dak kollu se jkun apprezzat anke x'stedinna lill-familji kollha tal-ħaddiema tal-Public Works biex jiġu hawn jingħaqdu magħna weekend mimli daqs bajda għandek fejn tixxemmex ukoll hawnhekk, jiġifieri ser ikun hawn gost kbir kulħadd taltaqa' li dan il-weekend minn għada Sibt f'nofsinhar sal-ħadd filgħaxija. Is-Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia spjega f'din il-festa immirata li tkompli titfa' dawl fuq il-ħidma sfiqa li jwettqu l-ħaddiema tax-xogħlijiet pubbliċi. Propju hawnhekk f'din iż-żona tal-kunċerti li kien proġett li għamilna bħala Dipartiment għax-Xogħlijiet Pubbliċi rajna li mhux biss inwettqu l-proġett u nħalluh kif inhu. U għalhekk kien l-iskop ta' dan il-weekend li din iż-żona tal-kunċert inbidluha f'event għall-familji kollha, tfal tagħna, żgħażagħ tagħna għall-familji Maltin u Għawċin sabiex jiġu hawnhekk jingħaqdu magħna u jgawdu minn dan il-ġmiel illi qegħdin noħolqu. U għalhekk is-simbolu Festa Ħaddiem minit il-Public Works sabiex flimkien nisibixxu is-snajja Maltin li tant aħna kburin bihom u l-ħidma kbira l-Public Works li twettaq madwar il-pajjiż kollu u fil-komunitajiet tagħna. Kulħadd mistieden biex flimkien mal-ħbieb u l-qraba tiegħu igawdu minn din l-attività b'xejn f'żona miftuħa u li matula se jkun hemm attivitajiet għall-familja kollha.